ħadet bil-kbir servizzi finanzjari, ħabi kbir il-gaming, ħabi kbir u tajjeb is-servizzi marittimi, imma dawn huma kollha setturi illi huma barra mill-ambitu ta' kif titmexxa l-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea m'għandix regoli tal-jom. Fil-qasam tal-bidja u tal-industrija fost oħrajn għandha. Mela fejn qegħdin taħt ir-regoli tal-Unjoni Ewropea mżilna l-isfel. Fejn qegħdin barra bir-regoli tal-Unjoni Ewropea, imma aħna membri tal-Unjoni Ewropea telaqgħu l-qudiem. U l-iskattar il-kbir mbagħad li ġara kien wara 2013 li fl-aħħar is-servizzi finanzjari telqu. Taħt dal-ċirkostanzi dejjem barra mill-ambitu tar-regoli tal-Unjoni Ewropea. Telqu xiġifieri kibru. Splodew. Kibru. L-tkabbir ekonomiku enormi. Però splodew ħabba l-Unjoni Ewropea. Le, x'għandux taqsam? Kif xiġifieri għandu x'jaqsam? Jekk tgħid l-Unjoni Ewropea m'għandix regoli għalihom dawn. Billi m'għandix regoli imma l-fatt li aħna nistgħu il-raġuni li aħna nistgħu pereżempju nġibu nista' l-gaming hawnhekk li biex jisservizjaw jinnaf l-Iskandinavja jew il-Ġermanja huwa minħabba l-fenomenu tal-passporting li toħloq l-Unjoni Ewropea. Le, tantek żball fuq għadi, m'għandix taqsam. Imma apparti minn hekk. Għalfejn m'għandix taqsam, żomm, korreġini. Għal din raġuni li waħda mill-affarijiet li ma hemmx regoli fl-Unjoni Ewropea fuq passporting. Mux regoli fuq aħna fil-fatt aħna x'għamilna fil-gaming. Ħloqna regulatory framework għal gaming. Għax fl-Ewropa kif qed int ma kellix jeżistu, imma ir-raġun li stajna niddiljaw ma' kumpaniji bħal jinnaf il-Betsin, il-Gig, huwa speċa parti kbira minn dak li kien jagħmilna attraenti kien il-fatt li konna fl-Unjoni Ewropea qed niddiljaw bl-euro li l-euro m'għandux taqsam din ħaġa, skużi. Ħafna bil-affarijiet, pereżempju, jippruvaw. You're susceptible to forex or forex changes. Oh, for gaming. Meta qed game dak stess, come on. Da mhux long-term investment. Qed game dak stess. Qed twaddab il-flus tiegħek daqshekk. Taf x'in rate of exchange. X'għandha x'taqsam? Imma l-overheads x'inhuma? Overheads mhux dejjem hemm x'għandha x'taqsam? Bir-rispett kollu ta'. Imma kieku waħda mill-problemi li se jkollna issa hija preċiżament di. Illi l-Unjoni Ewropea diħla bil-kbir fuqhom daw. Tipprova tirregola s-servizzi finanzjarji. Le. Diħla wkoll fil-gaming. 100%. Imma naħseb il-boom ġara. Hemmhekk il-problema tagħna. Il-problema tagħna hija preċiżament illi issa qegħdin kollox le. Għandna ħafna f'dal-basket u dal-basket jiġi ma' fuż. Għalfejn mela, sekonda waħda tal-game, komplu tal-gaming sekonda waħda. Ġviri, għalfej ma splodiċ qabel 2003 allura l-gaming, għax il-fema tijaj, u kont tkellimta ma avukati somali u naqra familjari ma dan il-sujġet, u bazzikament il-konklużjoni kienet li dak li kien jagħmilna attraenti kienu żewġ affarijiet. One li aħna konna kapaċi l-noħol u regulatory framework f'industrija li ma kellix regulatory framework. U allura stajna nagħtu l-liċenzji li dawn eventualment biex ta' issarfu f'ħafna flus għal kumpaniji, kwis ħafna flus għal taxxi, kwis ħafna nies li ġew Malta biex nimpjegawhom, eċetera, eċetera. Imma kienet il-fatt li konna fl-Unjoni Ewropea u daw setgħu jagħmlu business ma' pajjiż li qiegħed fil-framework Ewropew.